Il-qorti laqet it-talba tal-avukati ta' Jorgen Fenech li l-kumpilazzjoni tiġi differita għal data oħra. Din it-talba saret biex il-każ li kellu jinstema' it-tnejn jiġi differit minħabba li l-akkużat it-tnejn filgħodu ma jiflaħx. Fil-fatt kienu l-uffiċjali mill-Faċilità Korrettiva ta' Kordin illi ppreżentaw ċertifikat mediku fisem Jorgen Fenech. Fis-seduta ta' tnejn kellu jsir il-kontro eżami ta' Melvin Tewma quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello wara li jispiċċaw il-proċeduri min-naħa tal-prosekuzzjoni. L-avukat Gianluca Caruana Karin għamel it-talba differiment u qal li s-seduta għandha tiġi differita għal data aktar tard għax jippreferi li l-każ ma jinstemax mingħajr il-preżenza ta' Fenech. L-avukat Jason Azzopardi qal li s-seduta tista' tkompli kif skedat hekk kif bħalissa jinsabu fil-fażi fejn qed tinġabar l-evidenza u qed tiġi ppreżentata. Saħaq li billi jkompli jixxed Melvin Tewma mhux se jinkisru drittijiet tal-akkużat u li jekk is-seduta ma ssirx hemm ir-riskju li jkunu preġudikati id-drittijiet tal-parte ċivili. Min-naħa tiegħu l-avukat Charles Merci ma qabilx u qal li d-difiża se tħares lejn l-interessi tagħha fejn Tewma jista' jkun li joħroġ b'xi ħaġa ġdida u għalhekk irid ikun hemm preżenti l-akkużat biex ikun jista' jiggwida lid-difiża skont iċ-ċirkostanzi. Eventwalment il-Maġistrat Rachel Montebello tant digriet fejn qalet li l-każ għandu jkompli l-ħamis 3 ta' Ġunju fil-11 ta' filgħodu. Sa dan it-tant is-Supritendent Keith Tarno informa lil qorti li fuq it-talba li saret biex tixhed l-espert tal-Europol din tista' tixhed fit-8 u d-9 ta' Ġunju.